Is-sena l-oħra Malta kellha l-inqas rata ta' kriminalità fl-istorja għajra s-sena tal-pandemija. Fl-2025 Malta reġistrat l-inqas rapporti ta' serq fl-aħħar 20 sena. Dan ħareġ mir-rapport dwar il-kriminalità s-sena 2025 li ġie ppreżentat mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u l-Kriminologu Xavier Formosa waqt il-Kabinett man-nies fejn intqal li Malta hija l-aktar 12 pajjiż sigur fid-dinja. Hawnhekk ħareġ kif minkejja żieda fil-popolazzjoni fl-aħħar snin, is-sena l-oħra ddaħlu kważi 15,600 rapport ta' kriminalità. 20 sena qabel fl-2005 meta l-popolazzjoni kienet inqas, ir-rapporti ta' kriminalità kienu ta' kważi 18,600 rapport, 3,000 aktar rapport mis-sena l-oħra. Dan fil-waqt li 10 snin ilu bil-popolazzjoni wkoll inqas ġew irreġistrati aktar minn 17,100 rapport, 1,500 rapport aktar marrata ta' rapport is-sena l-oħra. B'Malta hawnhekk irreġistrat ferm inqas reati aktar milli kien mistenni, skont iċ-ċifri reġistrati qabel. Dan fil-waqt li rata ta' kriminalità f'Malta ferm inqas sew mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Minn dan ir-rapport ħareġ kif l-2025 Malta reġistrat fost l-inqas rapporti ta' serq fl-aħħar 20 sena. Dan ir-riżultat pożittiv qed ikun attribwit żieda u l-investiment fil-pulizija, fil-komunità, bir-rapporti ta' pickpocketing ukoll naqsu b'39%. Bil-Kummissarju tal-Pulizija qal li fl-aħħar sentejn ġew irrappurtati l-inqas każijiet ta' serq f'Għawdex. Dan kif fl-2024 u fl-2025 ġew irreġistrati ftit aktar minn 170 każ kull sena. Ferm inqas minn 20 sena qabel meta fl-2005 u fl-2006 ir-rapporti ta' serq kienu qabżu 300 każ. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll li għall-ewwel darba mill-2007 is-sena l-oħra ġew irrappurtati inqas każijiet ta' vjolenza domestika meta mqabbel ma' sena ilu. Minkejja dan l-aktar 5 tipi ta' kriminalità rapportati s-sena l-oħra kienu s-serq, ħsarat, il-vjolenza domestika, każijiet ta' frodi u kawżar ta' ġrieħi fuq persuni oħrajn. Hawnhekk ħareġ ukoll kif is-sena l-oħra l-Pulizija għamlet l-aktar qabdu ta' droga fl-aħħar 10 snin. Dan fil-waqt li fl-istess sena l-Pulizija resqet l-akbar ammont ta' persuni l-qorti brabta ma' cybercrime.